Il-linja nazzjonali tal-ajru KM Malta Airlines ċaħdet li xi membri tal-ekwipaġġ tagħha nstabu pożittivi għad drogi jew l-alkoħol, kif ġie rrappurtat f'sezzjoni oħra tal-midja u anke mill-Partit Nazzjonalista. Fi stqarrija qalet li testijiet għal tali sustanzi fuq il-membri tagħha jsiru b'mod sporadiku kif ġara fil-15 u 16 ta' April li għadda fil-Crew Briefing Room fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, kif l-ekwipaġġi rrappurtaw għad-dmirijiet rispettivi tagħhom dakinhar. Ingħad li 15 membru tal-ekwipaġġ ġew ittestjati fuq il-jumejn bit-tnejn minnhom li jirriżultaw mhux negattivi. Minkejja dan kontra dak li ġie rrappurtat huma ma nstabux pożittivi għad-drogi jew l-alkoħol. It-tabib li kien qed jassisti konferma li r-riżultat ma kienx ta' tħassib u konkluda li ż-żewġ membri kienu tajbin biex jaħdmu fuq it-titjira. L-inċident ġie rrappurtat mill-Linja Nazzjonali stess lid-Direttorat tal-Avjazzjoni Ċivili fi ħdan Transport Malta li reġistrat il-każ. Minn barra hekk il-KM Malta Airlines ukoll qalet li ħadet miżuri korrettivi li ġew aċċettati mid-direttorat u l-każ ingħalaq. Sa dan it-tant fi stqarrija separata fejn irreferiet tal-stqarrija tal-Partit Nazzjonalista, Transport Malta wkoll ikkonfermat li l-linja ħadet azzjoni wara l-inċident fejn instab li ma kienx imxiet b'mod sieħ mal-proċeduri interni tagħha u l-ħtiġijiet regolatorji relatati fil-kwestjoni. Waqt li tenniet li mhux ir-rwol tagħha li tuħu azzjonijiet dixxiplinarji, l-awtorità kkundannat kull attentat biex tiġi mtabna reputazzjoni eċċellenti tal-industrija tal-avjazzjoni Maltija.